Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Nitolbuk Mulej Ġesu il-grazzja li aħna nagħmlu esperjenza tiegħek bħala Kristu rxoxt, bħala dak il huwa ħaj. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U ġenna l-irweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Inti u tela s-sema Mulej Ġesu, inti bat lill-apostli biex ixandru l-bxara tajba tal-imħabba tiegħek lill-ġnus kollha. Għatina grazzja Mulej Ġesu li aħna nitħeġġu fil-ħajja tagħna bħala nsara sabiex inwasslu lilek ma' kull persuna li int tlaqqana magħha. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj.
Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ja Santisma, urina l-inti omna, għalik jisma' talbtana. Ġesu twelet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Nitolbuk Spiritu Santu Alla, jiena niftħu qalbna beraħ għad-don li inti tixtieq tagħtina, ħalli nkunu strumenti f'idejn Ġesu biex tikber is-saltna talla fuq dil-art. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawit jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu twelet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba' misteru tal-Glorja. Meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ bil-ġisem. Aziza Marija, Verġni Immakulata, int li ġejt imtella s-sema bir-ruħ il-ġisem, għatina grazzja li aħna l-koll nemnu fil-ħajja ta' wara l-mewt. Nemnu li wara l-mewt hemm il-ġudizzju, teżisti l-ġenna, l-infern u l-purgatorju. Ejna narfu Marija li x-xewqa tagħha lina hija li aħna ngawdukom għal dejjem fl-eternità. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li jinti fis-smawit, jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikkulli trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bl-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jismat tal-tana, Ġesu twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. U Ġesu aħfrilna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sittna Marija ġiet inkoronata minn Trinità mqazza fuq il-kori kollha tal-Anġli. Nirringrazzjawk Mulej Ġesu tal-li inti oġbok tatina il-lomok Marija biex tkun l-om tagħna. Aziza Marija, nilqawk fil-ħajja tal-familji tagħna bħala s-sultana tal-familja. Nitolbuk Marija sabiex titlob inti bħala s-sultana tal-paċi għal paċi fid-dinja. Aħna nofrulek lil nafusna, irridu nkunu kollna kemm aħna tiegħek ma sabiex inkunu kollna kemm aħna ta' Ġesu ibnek. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif issemmek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nobietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja memlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imberk int fost in-nisa u mbirak il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imberk int fost in-nisa imbirak il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jqbal dejjem ta' dejjem. Marja Santisma urina l-inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu twelet għalina rrid tkun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrilna dubietna, eħlisna min-nar tal-infern u ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slim għalik lilek ingħidu għaliex aħna trufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nikbu nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Omm Alla biex ikun jistojna dak li wedna Kristu. Tolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-slim. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ tal-ejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistruħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu ilqa it-talb tagħna, Kristu ilqa it-talb tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħen għalina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Imqazza Marija, itlob għalina, Imqazza Omm Alla, itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina,
xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kowba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-rużarju imqaddes, itlob għalina, sultana tal-familji, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Taħt il-ħarsin tiegħek nistkennhom qazzhom Alla, twara b'xtalbna fil-tiġijietna, iżdeħlisna dejjem minn kull periklu u xebba glorjuża u imbierka. Nitolbu. O Alla, li liben il-waħdini tiegħek għallanna l-premju tal-ħajja ta' dejjem bil-mowt il-qawmin tiegħu, għatina nitolbuk li aħna u naħsbu fil-misteri ta' Rużarju mqaddes tal-Verġni Marija, nimxu fuq kull ma fihom u naqalaw kull ma jwedu bi Kristu Sidna. amen, Il-mulej ma'kom, u miegħek ukoll, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. amen.